Il-manifest skont Miriam Dalli huwa ċar. Kienet din ir-risposta li baqgħet tagħti Miriam Dalli meta kienet affaċċjata bil-mistoqsijiet dwar il-Wellbeing Index waqt dibattitu flimkien ma' Janice Abela Ketkuti. Il-manifest huwa ċar li huma dawk l-10 areas differenti li permezz tagħhom se jkun ikkalkulat il-Wellbeing Index bil-mira finali li l-kwalità tal-ħajja tan-nies titjieb 25%. U naħseb li dan ma fuq li ma kalkolu ħad titjieb 25%. Fil-manifest elettorali tagħna għandek 10 kriterja differenti. Il-manifest fil-fatt ma huwa ċar xejn għaliex jgħid biss li r-riżultati ta' dan l-indiċi juru l-implementazzjoni tal-miżuri tal-manifest mistennija twassal għal titjib ta' aktar minn 25% fil-kwalità tal-ħajja meta mqabbel mal-livell attwali. Hawnhekk il-preżentatur staqsa jekk il-ħela ta' ħin fit-traffiku hux se jkun indirizzat flimkien ma tħassib tal-loli tal-ħajja, mistoqsijiet li wkoll baqgħu bla risposta. Hemm ċertifikati barra miegħek qed niddibatti fuqek ħanaħseb. Bir-rispett kollu qegħdin niddibattu flimkien. Ippermetti li Quintin se jindirizza l-Wellbeing Index. Il-Wellbeing Index jindirizza il-kwalità tal-ħajja. Min-naħa l-oħra dan id-dibattitu kien dominat mill-proposti li ressel quddiem il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Iżda Miriam Dalli komplit bin-negattività u l-attakki fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fosthom fuq il-Mediterranean Maritime Fuel Hub. Tant il-preżentatur kellu jerġa' jistaqsi l-mistoqsijiet mill-ġdid fosthom anke dwar dawk il-proposti li kienu fil-manifest tal-elezzjoni preċedenti u li reġgħu tfaċċaw f'dan il-manifest ukoll. Fejn Miriam Dalli kkonfermat li x-xogħol fl-emerġenza kompla issa f'nofs kampanja elettorali. Il-mistoqsija marbuta ma' proġetti. Mela, ħanejdlek, anzi, qed nieħu gost li qed issemmihom illum. Semmejt li l-emerġenza propju llum. L-istess kellu jagħmel il-preżentatur meta Miriam Dalli kienet qed twieġeb il-mistoqsijiet dwar l-ambjent. Il-proġetti kollha qegħdin fi stadju differenti biex jitwettqu kollha. Kien hawnhekk fejn Janice Abela Ketkuti għamlet referenza l kwalità tal-ilma baħar li Miriam Dalli ma semmitx u fakret ukoll fuq il-weda ta' ċimiterju tal-annimali li s'issa għadu ma sarx. Jitkellem dwar ir-roħs fit-taxx li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista, pjan ċar li jista' jitwettaq grazzi għall-investimenti ġodda li se jinħolqu. Partit Nazzjonalista dejjem kien dak il-partit fil-gvern li jikkrea niċeċ ta' xogħol ġodda li minnhom għadna ngawdu minnhom sal-lum. Dan il-partit eżistenti li għandna llum ma krea assolutament xejn. Dan flimkien mal-viżjoni li għandu għas-settur tal-edukazzjoni.